Iċ-ċermen tal-Corinthia Group Alfred Pisani ddikjara li d-deċiżjoni li f'San Ġiljan il-grupp ikollu l-ewwel lukanda ta' 6,000 pajjiżna hija mnebħa mill-fiduċja li għandu fil-potenzjal ta' pajjiżna. Pisani ddikjara dan fil-programm News MT li xandar fuq One it-tlieta filgħaxija. U llum jiena qed ngħid bil-potenzjalità li għandha dal-pajjiż għall-futur u għadna qegħdin noħolmuh biżżejjed, għaliex m'għandniex nieħdu issa pass u narġgħu niġu fejn bdejna u nagħmlu xi ħaġa iżjed tajba milli għandna Londra u għandna f'pajjiżi oħra. U tkun il-flagship tagħna. Jiena nemmen li għadha pitada Malta tista' tkun is-Singapore tal-Mediterran, għandna il-fatturi kollha li jagħmlu din possibbli. Mistoqsi dwar ir-realtà li jsemmu ħafna operaturi fil-qasam turistiku dik li ma jsibux biżżejjed ħaddiema Maltin, Pisani ikkonferma li din hija r-realtà. Ejja, vera, ma ssibx biżżejjed imma llum mindu sinna parta tal-iju, ovvjament hemm iżjed possibilità li nisiġu minn barra, ma jien nippreferixxi jkollu wieħed Malti miegħi inkun ċar. Tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fil-Libja fejn il-grupp għandu waħda mill-lukandi tiegħu. Fisser kif minkejja tensjoni li hemm il-lukanda nżammet miftuħa u ċertu xogħol għadu għaddej. Hawn esprima tama li mill-iktar fis tinstab soluzzjoni għas-sitwazzjoni fil-Libja. Jien din li ma nistax naċċetta kif il-bniedem ħabba ċertu obsessions tgħidilhom xi trid illi ma jistax jgħid tara hemm dal-fema li għandu dal-fema. Ma nistgħux insibu mod biex nagħmlu bridge bejn dawn id-differenzi u naslu għal ftehim. Għax fl-aħħar mill-aħħar ekkux bl-arbi, ekkux bil-argumenti, fl-aħħar mill-aħħar ftehim si jasal.